pajjiżna kompla jattira iżjed investimenti qawwija fis-settur diġitali u jissaħħaħ ir-reputazzjoni tiegħu bħala ċentru dinamiku għal industriji innovattivi. Hekk kif il-kumpanija internazzjonali Clever Advertising komplet tespandi fostna b'investiment ta' 7.5 miljun euro. Din il-kumpanija li toriġina mill-Portugal u topera f'5 kontinenti għandha 15-il sena esperjenza fil-marketing diġitali. F'pajjiżna fetħet uffiċċju ġdid fil-bini riġenerata tal-fabbrika antika tal-Wembley fil-Gżira. Waqt li diġà tħaddem 30 impjegat f'pajjiżna, dawn mistennija jilħqu 80 fil-futur qrib. Fi żjed pjani li tkompli tkabbar l-operat tagħha hawnhekk. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri li kien preżenti għall-inaugurazzjoni flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Gaming Malta Ivan Filletti u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tal-Lob l-MGA Charles Mizzi enfasizza li dan l-investiment jagħmel parti mill-momentum b'saħħtu li qed jiġi ffurmat fis-settur diġitali. Waqt il-Kunsill tal-iGaming nhar l-Erbgħa, il-Ministru wkoll ħabbar li 8 kumpaniji internazzjonali se jkunu qed jinvestu ma' 60 miljun euro f'pajjiżna sas-sena li ġejja, waqt li joħolqu madwar 1300 impjieg ġdid. Fost dawn hemm l-investiment ta' Clever Advertising maqsumin f'6 miljun euro fl-uffiċċju l-ġdid u 1.5 miljun euro oħra f'kumpanija lokali tal-Video Game Development NARC. Waqt l-inaugurazzjoni, tħabbar ukoll programm imħallas minn Clever li se joffri esperjenzi u taħriġ prattiku liż-żgħażagħ fis-settur diġitali pass li jsaħħaħ il-ħiliet tagħhom u jagħtihom aċċess għal impjiegi ta' kwalità. Xkembri qal li dan kollu jixed kemm il-Gvern se jkompli appoġġja inizjattivi li jkabru l-innovazzjoni, it-teknoloġija u l-opportunitajiet għaż-żgħażagħ Maltin b'impjiegi ta' kwalità u tkabbir ekonomiku sostenibbli. Dan ikompli jpoġġi lil Malta fuq quddiem net fl-industrija diġitali u jkompli jattira iżjed investimenti.